Grazie tal DJ Maria, che t'hai già smala il Morena, li sentiamo nel concludo. A ver, shane scusa, Rui, hili was al start, e ma ma stai c'è ancora, quindi però, nishti, kont vera shtat l'inkona u l-lum, bix natik xaħġa zaħira, un għaw guralek l-għaw l-net, li tiħu gost, Morena, un għaw guralek li tiħu gost, mur u gost, taħx t-inkwi, taħx taħseb, għalli l-ħrajn jamlu da xoħ, inti mur, Ider kem tista, għax dik il-ġimgħa tkun popstar, ħanajdlek, u gost. Imbagħad jiġri x'jiġri. Jiena ġibtlek xi ħaġa żgħira, softoj, però aktar importanti ma' softoj nista' sannat kollha jkunu jafu x'qed ngħid. Għandi kuruna, din kuruna hija mill-Brażil, u kien tajli Father Joe Gallia, qed jarana minn hemm bħalissa, illi kien il-assist li adottani. U qed nagħtiha lilek. Użata, qadima minn kollox. Imma nispera li ġġib lek ħafna, ħafna lank. Għandala xaħġa malajr, Mirja. Lilek inħabbak biw ismu xtiet Nawgura għala xbalissa xemx ta' Malta għawdex morena, xkull ħat sibu fija. Grazie ħafna, Mirjam, għawnek għanna u koll.